ċertament il-partiti politiċi bbażaw il-kampanja tagħhom fuq dak li jolqot il-familji Ingliżi. Partikolarment l-għoli tal-ħajja, l-inflazzjoni, l-immigrazzjoni u possibilment anka importanti ħafna servizz tas-saħħa, ġifieri s-servizz tas-saħħa Ingliż. Qiegħed f'xifer l-irdum, hemm ħafna problemi, nies idumu ħafna biex jingħataw appuntament. U konvint li l-poplu Ingliż li għada ħajiddeċiedi li joħroġ jivvota, sa jivvota għal dak il-partit li jħoss fil-ġudizzju personali tiegħu li jista' jsolvi tal-problemi kbar li qegħdin hemm. Però ikun hemm min ikun hemm fil-gvern naħseb l-ikbar problema li għandu li jkabbar l-ekonomija. Għax l-ebda gvern ma jista' ikompli jiffinanzja l-programm tiegħu hekk ma jkunx hemm tkabbir ekonomiku. Ġifieri dik kienet naħseb l-ikbar problema għar-Renju Unit u anke fatti għalkemm ma semmitx fil-kampanja elettorali għadu attenti il-partiti kollha ma partikolarment il-partit il-kbar, il-Partit Laburista, il-Partit Konservattiv ma naħseb il-koll ħossu il-fatt li ttieħdet dik id-deċiżjoni li ħorġu mill-Unjoni Ewropea kellha l-effetti negattivi fuq l-andament ekonomiku tal-pajjiż. Jekk mhux se jkun hemm tkabbir ekonomiku kif xtaqet l-Istrass kellha raġun jiġifieri, imma ovvjament nafu x'ġara għamlet mill-Milizza San Stefanu għaliex l-inizjattivi li jittieħdu jridu jkunu konfermati minn uffiċċju tant importanti l-OBR, the Office for Budget Responsibility. Ġifieri Liz iddeċidiet li tibbajpassja ma tagħtix każ iċ-ċivil f'dak li u ovvjament nafu x-riżultat preżenti tal-lum. Ovvjament minn ħajkun mbagħad ġieri xi sunak il-Prim Ministru preżenti li prova jirrapazza s-sitwazzjoni negattiva li ġara b'dak il-mini budget. Finon fondo l-Ingilterra għandha bżonn tkabbir ekonomiku u min ħaj jiġi elett u jingħata responsabilità li jmexxi l-pajjiż għal 5 snin li ġejjin, dik ħadd tkun l-iktar uġieħ ta' ras li jara li ma' inizjattivi jistgħu jittieħdu biex ikun hemm propju tkabbir ekonomiku. L-indikazzjonijiet qed juru illi jaf tkun hemm bidla fit-tmexxija l-ewwel bidla f'14-il sena li mill-Konservattivi tgħaddu fil-Partit Laburista. Il-prijoritajiet tar-Renju Unit jekk dan jsir kif qed tara li se jkunu qed jinbidlu. Inħoss li ċertament l-ebda partit politiku ma jista' jippretendi li l-poplu jafda jekk internament hemm il-problemi. Il-Partit Konservattiv b'dak kollu li ġara f'dan l-aħħar 5-6 snin, issa wasal iż-żmien li jmur fuq il-bankiet tal-Oppożizzjoni. Però jibqa' l-fatt anka l-partit iż-żgħar jiġifieri f'dil kampanja rajna il-Nigel Farage li jikkandida ruħu bil-Partit Reform illi għamel avvanzi kbar, jiġifieri huwa stmat li ħajkollhom 16% tal-voti. Imma kif inhi s-sistema elettorali Ingliża first past the post mhux neċessarjament li dawk il-voti se jissarfu f'siġġijiet. Il-fattu li kellek dal-partit iż-żgħar li għamlu avvanz kbir. U eventwalment il-Partit Konservattiv se jiġi relegat għall-bankiet tal-Oppożizzjoni. Ovvjament f'dil kampanja jew id-deċiżjoni li jmur għall-elezzjoni rix isuna il-kalkoli kienu isma' li naqsu l-ħsara li ġa saret u li ħajaffettwa l-partit. L-għada tal-elezzjoni jidher li ħajkun il-Partit Laburista, jidher li ħatkun nużaw il-kelma bil-Malti tkaxkira, ġifieri, imma xorta hemm element ta' sorpriża fis-sens li inti huwa stmat li għandek 40% tal-poplu Ingliż li għadu ndeċiż u ħajiddeċidi fl-aħħar mument fejn ħajivvota. Fil-fatt naħseb għall-ewwel darba fl-istorja għalkemm dejjem saru ħajkun hemm attenzjoni sħiħa għall-exit polls hekk kif jalqu il-postijiet tal-votazzjoni fl-10 ta' filgħaxija. Mill-analiżi tiegħek kif tanalizza dina l-kampanja u dina l-elezzjoni? Peress li hemm problemi fundamentali li laqtu l-ħajja ta' kuljum tal-individwi taċ-ċittadini Ingliżi, naħseb fejn is-soltu forsi dak li jkun ma jagħtix każ il-politika. Naħseb f'din l-elezzjoni ħanaraw anke turnout ikbar, ġifieri ħajkun hemm iktar nies li joħorġu jivvotaw, u l-erf li ħajeżerċita kull individwu, kull ċittadin, meta propju ħajkun f'dak il-ftit sekondi fil-kamra tal-vot, il-min ħajat il-vot tiegħu. ċertament il-poplu mhux se jafdal xi ħadd l-internament il-partit huwa mifrut.